L-eks deputat nazzjonalista u l-avukat sal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi b'mod surreali għalli ħadd ma semma li hemm 18,000 dokument tal-identità li ġew iffalsifikati. Azzopardi li issa qed jipprova iċekken l-imbarazzament personali u dak fuq il-Partit Nazzjonalista bil-kap kollox wara li fil-qorti kien ikkonfermat li hemm biss 7 każi għal dan f'kumment fuq il-medja soċjali u kienet iwieġeb lil xi ħadd li qallu kif hemm ħafna nies li qed jistaqsu minn fejn ġaba ta' 18,000 dan meta f'xieda ġuramentata u investigazzjonijiet tal-Pulizija instabu biss 7 dokumenti folots u dwarhom żewġ persuni qed jiffaċċjaw il-ġustizzja. Anke jekk issa jipprova jagħti x-xemx bl-arbil, Azzopardi jinqabad mill-medja soċjali personali tiegħu fejn kien ħareġ propju b'din l-invenzjoni u baqa' jirrepetiha anke f'intervisti li ta' dan sakemm wassal biex anke l-kap nazzjonalista jibla u juża anke f'attività tal-massa tal-partit fil-bidu ta' dan ix-xahar. Fil-fatt, f'Lulju s-sena l-oħra, l-avukat tal-establishment nazzjonalista kien diġà tkellem dwar skandlu li fih hemm involuti 18,000 ID card. F'kitb oħra Azzopardi mill-ġdid reġa' semma l-ammont ta' 18,000 dokument tal-identità. Kien ukoll involva isem is-segretarju tal-Kabinett Ryan Spanjol li fil-konfront tiegħu kien spiċċa wkoll jammetti li kien gideb u kellu jirtira kollox. Iżjed riċenti, l-avukat tal-Aqda Repubblika kompla jenfasizza l-invenzjoni tiegħu ma laf Malta. Ġifieri nifhmu ftit ix-xokk lis-sistema hawn nitkellmu fuq eluf ta' nies. Eluf kbar ta' nies li irċevew ingħataw minn Identity Malta